Is-servizz tal-Gozo Channel bejn Malta u Għawdex it-3 filgħodu kellu jiġi sospiż għal diversi sigħat wara theddida ta' bomba. Kien għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu li l-Pulizija reġistrat telefonata anonima b'theddida li abbord jew inkella f'xi vettura li kienet se tirkeb fuq il-vapur kien hemm bomba. Kien hawn li immedjatament fil-post issejħu diversi esperti, il-Pulizija kif ukoll membri tal-Forzi Armati ta' Malta mill-Bomb Disposal Unit biex jispezzjonaw il-vapuri kif ukoll il-vetturi li kien hemm fl-inħawi. Fil-fatt minn fuq il-vapur ġew evakwati xi passiġġieri li kienu laħqu telgħu abbord kif ukoll il-vetturi biex bdiet tfittxija. Intuża wkoll apparat speċjalizzat biex ġew iċċekkjati l-qiegħ tal-vetturi kif ukoll saret tfittxija estensiva f'kull vettura fiż-żona, inkluż taħt il-bonit. Jirriżulta li t-theddida kienet waħda vaga tant li kien hemm bżonn jitwaqfu żewġ vapuri li kienu qed jintużaw fis-servizz tal-Gozo Channel. Kawża ta' din it-theddida inġema kju twil ta' karozzi.